Sejf al-Islam, l-ewwel iben mit-tieni mara ta' Gaddafi, inqabad fin-naħa t'isfel tal-Libja, eżattament fil-belt ta' Ubari. Qabel ir-revoluzzjoni kontra missieru, Sejf kien meqjus bħala l-persuna li seta' tiġġib bidla fil-Libja. Bidla li kienet tiġab tinħass hekk kif Sejf irnexxielu jiftaħ lil pajjiżu aktar għal kummerċ internazzjonali u kif ukoll għal relazzjonijiet aħjar ma' pajjiżi barranin fosthom l-Amerka. Huwa mifhum li Sejf fil-ħin tal-arrest kien akkumpanjat minn 3 persuni oħra, fosthom uffiċjal għoli tar-reġim ta' Gaddafi li jismu s'issadu ma ġiex imħabbar. Il-Qorti tal-Krimini Internazzjonali f'The Hague kienet ħarġet mandat ta' arrest kontra Sejf al-Islam fis-27 ta' Ġunju li għadda. Mandat li mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li mhux ser jiġi onorat mill-Kunsill Transitorju Libjan hekk kif ħafna wrew ix-xewqa li Sejf jgħaddi ġuri f'pajjiżu. Huwa mifhum li Sejf inqabad minn grupp ta' ribelli magħrufin bħala Bashir al-Tlaib, tribù li oriġinat mill-belt ta' Zintan li kellha wkoll rwol importanti ħafna fil-waqgħa tar-reġim tal-Kurunnell Muammar Gaddafi. L-aħbar tal-ħtif ta' Sejf al-Islam Gaddafi intlaqat minn ferħ kbir fil-belt ta' Tripli hekk kif numru kbir ta' Libjani ħarġu jiċċelebraw it-tmiem tal-aħħar elementi tar-reġim tal-familja Gaddafi.